Malta hi waħda minn 8 pajjiżi biss fl-Unjoni Ewropea li joffru lil popolazzjoni rispettiva tagħhom aċċess sħiħ għall-ilma tax-xorb li hu dritt fundamentali tal-bniedem. Minn dawn, pajjiżna jikkwalifika fil-5 post mis-27 stat membru b'100% tal-popolazzjoni tagħna konnessa man-netwerk pubbliku tal-ilma tajjeb għax-xorb, skont statistika tal-European Water Services għal din is-sena. L-Aġenzija għall-Ambjent u l-Klima tal-Unjoni Ewropea nfasizzat li 96.8% taċ-ċittadini fil-pajjiżi membri għandhom aċċess għan-netwerk pubbliku tal-ilma tax-xorb, riżultat ta' aktar minn 30 sena ta' regoli li jassiguraw ilma sigur għal konsum uman u favur is-saħħa ta' miljuni fil-kontinent. Ir-riżultat ta' pajjiżna simili għal dawk ta' Ċipru, il-Ġermanja, Spanja, l-Italja, l-Olanda, il-Lussemburgu u l-Bulgarija huwa attribwit għal miljuni kbar ta' euro inkluż minn fondi Ewropej li ġew investiti wkoll fl-aħħar snin minn Gvern Laburista, partikolarment fil-modernizzazzjoni tal-infrastruttura u t-tisħiħ fil-kapaċità tal-impjanti tar-reverse osmosis. Fost il-proġetti ewlenin hemm dak li ġie inawgurat fl-2021 mill-Prim Ministru Roberta Bela f'Ħondoq ir-Rumin fil-Qala, meqjus bħala l-akbar investiment li qatt twettaq fis-settur tal-ilma, b'investiment ta' 62 miljun. Għall-ewwel darba dan qed jagħti lil-Lawċin aċċess għall-ilma ta' xorb mingħajr ma jiddependu fuq Malta. Minn barrek sar titjib sostanzjali fl-impjanti tar-reverse osmosis ta' Bembroke, iċ-Ċirkewwa u Arlapsi li wkoll żiedu l-kapaċità nazzjonali tal-produzzjoni tal-ilma b'35%. Fl-istess ħin, u biex jinkoraġġixxi l-użu ta' ilma li jasal fid-djar u tonqos id-dipendenza fuq l-ilma tal-fliexken tal-plastik, il-Gvern ukoll jgħin b'mod finanzjarju lil familji jinvestu fix-xiri ta' sistemi domestiċi ta' purifikazzjoni tal-ilma. Dawn l-investimenti f'pajjiżna jkomplu jsaħħu s-sigurtà tal-provista tal-ilma, jtejbu l-effiċjenza tal-produzzjoni u jiżguraw li Malta tibqa' fost il-pajjiżi bl-ogħla livell ta' aċċess għall-ilma tax-xorb sigur u ta' kwalità.